Nifs ġdid għat-tfal u l-familji Zebbuġin permezz ta' riġenerazzjoni ta' ġnien it-tfulija li kien ilu snin mitluq. Ix-xogħol li beda 8 xhur ilu sar b'investiment ta' 200,000 euro. Il-ġnien ġie mammar b'tamir tal-ġim bilan li jħeġġeġ l-attività fiżika, dan flimkien ma' band li dedikat għat-tfal biex jilagħbu. Is-sindku ta' Żebbuġ qalet li l-ġnien huwa aċċessibbli għal kulħadd u għandu s-servizz tal-Wi-Fi. Il-proġett inbeda f'April tal-2018, jiġifieri ħa madwar 7 xhur biex ikun lest, apparti equipment ta' tfal bħala band li hemm ukoll outdoor gym biex noqtu ftit l-istattur ta' kulħadd kemm it-tfal u kemm mill-adulti. Parti mill-ġnien ġiet allokata għall-istudenti tal-ekoskola li jattendu l-iskola primarja ta' Żebbuġ sabiex ikabru l-pjanti, il-ħxejjex u s-siġar. Il-Kunsill Lokali ta' Żebbuġ ħaħseb ukoll li l-ġnien jinkludi kameras tas-sigurtà. Fl-inawgurazzjoni, il-Ministru għall-Infrastruttura Ejjem Borġ qal li parti mill-proġett ġiet iffinanzjata mill-Fond tal-Iżvilupp tal-Awtorità tal-Ippjanar li fih aktar minn 28 miljun euro. Matul din is-sena miljun euro li marru għal 17 ġnien, 17 il-post pubbliku, però għal miljun euro li ntuża fadal 27 miljun li għadhom ma ntużawx. U allura nistennew issa li aktar kunsilli jiġu l-qudiem bi proġetti bħal dawn. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali, Silvio Parnis, saħaq li l-ġnien li jinsab fil-qalba ta' Żebbuġ jagħti nifs ġdid lill-komunità. Kemm huwa importanti li mhux biss li t-tfal nħalluhom id-dar bl-iPads bil-kompjuter imma rridu mmorru f'dak li huwa tradizzjonali imma farja nadifa, farja friska fejn it-tfal ikunu jistgħu jirrekrejaw ruħhom. Is-Segretarju Parlamentari qal li wara sejħa li ħareġ il-Gvern, il-Kunsilli Lokali sottomettew 85 proposta u minnhom il-Bord tal-Għażla approva 32 proposta. Qal li dawn ser isiru b'investiment ta' aktar minn 2 miljun u 500,000 euro. Qal li 18 minnhom tlestew u l-kumplament jinsabu fi stat avvanzat tant li mistennija jintemmu fis-6 xhur li ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.